Is-Sibt komplit il-maratona ġbir ta' fondi ta' 60 sija oħloq bissima li din is-sena daħlet fi 17 il-edizzjoni tagħha. Maraton il qed tiġbor fondi għal persuni fqar fil-Peru. Fost id-diversi proġetti li se jsiru f'dan il-pajjiż mill-missjonari Maltin hemm il-bini ta' skola, klinika, razzett u ma jistax jonqos ukoll li jinbnew djar minflok dawk tat-tafal li għandhom bħalissa. Is-Sibt żar din il-maratona il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus. Huwa saħaq li meta jkollna attivitajiet bħal dawn joħorġ is-sabiħ tal-poplu Malti wawċi kollu. David Aġus irringrazzja lil dawk kollha involuti għax-xogħol qed iwettqu matul din il-maratona, kif ukoll matul is-sena kollha, fejn numru kbir ta' volontiera qed jgħinu u jagħtu kontribut siewi lill-komunità. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista temm jgħid li hija ħaġa verament sabiħa li l-poplu Malti jingħaqad flimkien biex jgħin f'ċirkostanzi bħal dawn għal kawża ġusta. Waqt din il-maratona se jkun hemm esibizzjoni minn 9 artisti. B'kull artist se jkun qed jagħti b'donazzjoni waħda mill-pitturi tiegħu biex jinbijaw waqt il-maratona oħloq bissima. Barra dan kollu se jkun hemm ukoll numru ta' attivitajiet għaddejjin. Il-pubbliku huwa mħeġġeġ li jipparteċipa billi jżur id-dar ta' San Giuseppe Santa Venera filwaqt li jagħti l-kontribut finanzjarju tiegħu. Il-maratona oħloq bissima tibqa' għaddejja sal-ħadd filgħaxija.